F'konferenza tal-aħbarijiet fil-bini ta' Transport Malta l-Kap Eżekuttiv Stanley Portelli qal li minn nhar il-ġimgħa li ġej l-awtorità kienet se tassumi rwol ta' regolatur fuq is-servizz ta' trasport pubbliku. Qal li Transport Malta se tkun qed timponi l-penali fuq l-arriva jekk ma tonorax dak miftiem fil-kuntratt. Iżda l-penali mhux se jkunu qed jiġu applikati fuq rotot il-ġodda li se jidħlu fis-seħħ minn dan ix-xahar għaliex skont Stanley Portelli dan is-suġġett għadu qed ikun diskuss. Mitlob jgħid kemm ġiet tiswa l-bidla li se tidħol fis-seħħ minn dan ix-xahar fis-servizz ta' trasport pubbliku, Stanley Portelli naqas milli jwieġeb l-istess kif għamel il-Ministru Austin Gatt ftit tal-jiem ilu fil-Parlament. Għadna qed niddiskutu mal-operatur kif diġà ntqal, at the stage m'għandix xi nżid ma dak li ntqal diġà fuq kemm se jiġi jiswa iżjed is-servizz. Portelli naqas milli jwieġeb ukoll jekk kienx hemm xi forma ta' budget għat-tibdil fir-rotot li huma f'idejn l-istess awtorità. It's not my remit biex ngħidlek hemm xi budget partikolari jew le. Il-Ministru Austin Gatt diġà konferma li l-Gvern m'għandu l-ebda intenzjoni jitlob lura l-400,000 euro konsulenza li nefaq fuq ir-riforma fit-trasport pubbliku. Mitlob jgħid jekk l-awtorità kienet sodisfatta b'din il-konsulenza, Stanley Portelli qal li żmien biss jista' jgħid. Minix nifronza ruħi fuq dik, ġifieri, I think time will tell. Mistoqsi jekk kienux qed ibassru li r-rotot kienu se jinbidlu wara ftit xhur wieġeb illi kieku kellu d-don tal-profezzija kien imur jaħdem l-Stock Exchange. Ħanajdlek, li kieku jiena nista' għandi d-don tal-profezzija, imur naħdem l-Stock Exchange. It-tmexxija ta' Transport Malta wkoll qed tkun mitluba tirreżenja fil-mozzjoni tal-Oppożizzjoni li se tkun diskussa nhar il-ġimgħa fil-Parlament.